Luna Mana, fil-fatt. Għawnek għaw t-nej minnis edin għawek fil-nofs. Għaw xaħat mux iħat jara, għax li bisni hil-blindfold. Xaħat t-naħa l-ohra u xaħat taw. U dan huwa Aiken. Ed-nibza, ġizma, ed-nibza. Ed-nibza. Ilu jibza bil-qabel, eħġu. Bil-mod, xammex xekini b'eħ. Bil-mod, bil-mod, bil-mod. All right. All right. Issa. Mela. Għawek tajjeb. Issa, għawek tajjeb. Għana raw daqxie. Xata, xata, xata. Mela, stenna, stenna, ħajt fullu l-mic, please. Fullu mela, ħalli. Għanna zawk nħanna zik. Ħalli, għorrajt, ta' isma, li mux tanna zawk kollox, ta' tinkwita xej. Għorrajt, importanti. Mela, fidejk, għalix se namlu xaħġa partikolari tiħidejk, emmek, għara, mela, din zomma. Tista' tneħħija, safra l-issa. Grazzi, għorrajt. Xana kollox issa jisir, grazzi. Biex kunu tafu, xaħna. Namlu, għorrajt. Sekonda waħda. Tajjeb. Mela. Ok, ek, tajjeb, mela. Għorrajt, għorrajt. Mela, il-ħa għajdlu. Għorrajt, JP. Tajjeb, sejġri. Issa, mela. Sana raw, saħalli l-libsu sew. Inti kompli naqra matta l-ispettaturi. Alright, mela, għan kompli ma' komina, ta' sarattant ma' ettaraw kollox li għet jiġri għawnek, sarattant. Il-fakkar kom illi, aħna niprivaw namlu dak il-ftit ħol. Realta, u għet jitħa unduna, jisa xo nġej. Alright. Il-buttuni jħossu. Tajjeb. Għax inti u kol, ġibiri. Dimajti neħħi l-blindfold, l-ewel neħħi l-blindfold. Ommi, sura ta' tuħiġi. Għalli naħra ma' għalla. ċej, basta ti għajt għalli, jommi. Ma' nifilħu. Għalli bitċa, ja. Għalli bitċa. Għalli l-tuni. Mela, tixlaqlu. Mela, xef fejkan. Għandek il-restorant tijak għara minnilek għaw il-nis u kollet jiklu għemmek. Mela, għajdu xsejġ, għax għana dina fil-lewel semmejtina li għandek ħolma partikolari. U l-lum għana raw waqt sibtek kif ħassarrafa. Spiegalu. Għandek l-ewel klienti tijak għadek tiftaħ, trid jiena ħalli nkun il-servitu tijak, il-waiter. Il-waiter ħalli nġi biex inservijom. Imma int ħat ispiegalom l-ikel u ħalli t-spiega l-om xandek speciality. Speciality. Tajjeb. U restaurant semmejnih? Ta' Aiken. Ta' Aiken. Fidejk. Għaw ħafna ta' ek, semmejtu per originali. Ta' Aiken. Ta' Aiken, ore, semmejnih ta' Aiken. Isma, ġas biex najdlek biss, jinta pars il-host. Jina antipatika, jew orrajt, jimina antipatika. Ija, ma tkoll xek, ma għandkomek artli għandkomek. Il-reġel ġibdu l-ħobb. Fidejk, fidejk, xef, xef, huxsibom indik il-mejda. Xejn, ġosmar, ġosmar, fejn? Xejn, ġosmar il-mejter. Mela, jina l-ħobb, jinkem daħħaltom. Ħammur kopli ma t-telefon. Dak xoħl ġosmar, ta' fidejk. Għax il-telefon ma jgħafxaw. Jena kem mhux xoħli u nejdlom me kuxħi. Saba tiġi ju, fidejk. Fejn il-wejter? Wejter, għamillom il-xema, għallek, għas il-xema għamillom. Il-xema? Xaffar jidda. Mux profesi, kie kujni kħaxik ġos ma' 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 U li għalli, diġa. All right, hello, all right. Għajd l-boss mu. Boss. Mela, għanna l-ewel mejda. Ija. Għamur ma' telefon. Xej il-menu li għandak il-ċetra. Ta' jef id-dik. Hello, ta' ikin, hello. Yes. Mela, all right. All right, good evening. Good evening. Nista' nispjega lkom naqra specialities xandna para starter. Ten course, għalu li li. Ten course, ma 17. Fil-classic, fil-classic, di konta fil 17, ta' ser. Mela, għanna l-ewel pala starters, għanna tabla.menu. Menu. Iġifiri għandek fixed price, un bat għandek tista' tażel. Mela, pala starter, għanna vegetable soup, għanna vegetable soup, naqa coconut, ta' biex naqa design, un bat għanna pala starter, għanna fresh tagliatelle alla norma bil-salsa. Main course portion, please. Main course, mela. Għax aħna ndew bil-mod ta' sel. Mela, mbagħad bħala main course għandna ribeye steak, ovvjament insajruha kif trid inti. Bi-ċemiċuri sos u naqa patata maċħod b-sajl. Iwa? Kont fil-good books tijaj. Iwa? Iwa ma jimporta ċej. Essa ġejjin. Aħna fil-restaurant ta' Aiken kollo xikon, no? Aħna u kolla li jek trit aħna et-tofu. Għanna pala grilled, pala minflok riba, jek tit nistaw nbidlu l-ek, namlu l-ek cauliflower steak. Nistaw namlu l-ek cauliflower li tridu għanna. Umbat ħe, umbat pala deserta għanna e-chocolate fondant u bl-ice cream.
għanna l-apple tart. Daw. Nispera li vera għanna. Għanna ma jmarret. Jmarret. Ma dik sorpriza kont għanna millek naqra mqarret ma ġelat. Inti taf li jena u fejbin etwedna xaġa rridu għaw. Ettifem li bħalissa. Ettifem li l-ħamit mera. Ettifem li ħarad insejna li jedin fuq sibtek u kull metta raw li l-ek para xef. Ordnaw, right? Le, għadhom ordnaw. Le, għanim xofu il-dak tija. Le, ordnaw. Għalina mur, għaxa għana ma nix menni. Għax għalli konna kollox fresh, għana kollox fresh. Kollox fresh. U ma nix menni jokbir, għax. Ma nix menni. Għalina għana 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 għax għandi appuntament ta' xari. Għan ħa' intervju għan kollox da' għan bot neġi fl-axħan neġi bħol il-platti. Don't worry, għalli naqdink, skuza għan għan. Ta' jere, grazzi, grazzi. Ma' fad li n-nix dawk li għakke. Ma' fad li n-nix. Għandkom tompana, speċjaliti għak smu għara. Tompana? Le. Imma xie. Imitation il-laħħom. Min għamela di? Imitation illa, għadkom il-tempana. Għara. Għax biex ta' xaħġa bil-laħ, ma' bonja għandi ġuħi ġifiri għasat nara. Issa taf xtaħmel imma fil-kas. Taf xnaħmel imma unni kol fil-restorant ta' Eikin. Il-laħam fil-kas juqot inaxħiju lek. U li jifdar. Eja flok, jisa. Le, ikollok waiter bħalu ħanajd lek, mux ifallik. Mux fuq dawni jisbom fuq dawni. Baxinna fil-ħin. Tal-parti ċabilo. Poċimana sti. Ġibru ġinġu. Kem, tajċ. Le, għapparti t-taffisċa minnu ġos. Għan imma, ejja. Ma ġetu servuti imma. Le, tell out of take and it's all. Bravo. Jinnexxi. U kafx kien ċaġa sabiħa li hu ftakar li hi vegetarian u kont qed nitkellmu fuq li kell qabel il-programm. U dik turi kemm hu jinteressa ruħu. Kollox on the spot ta' tgħidhom il-pressure. Issa din issa nisma. U tixraqlu. Irrok, le, Mela, ħabtu l makom dal-waqt aħna, pero l-ewwel. Qabel xej, sekondu. Għandna lill-larding. Sekondu. Għax taf nittimpana. Inti għandek il-birthday jumej oħra u minn hawnhekk nixtieq ngħidu lek happy birthday kbira. Thank you. Qod ninsejt. Da tiħu għen ċimba? Le, ħanġibu le għanna. Sorry, ma għandi s-sikkina. Għamme s-sikkina. Grazie, Merik. Imma, rridu l-idew. Mela, għetta raħa, waqt il-restorant u koll. Ej, għal-bedej ti għahri x-tutu. Waqt il-restorant. Xie klienti ħolġi fuq il-mejda. Grazie kbira l-kulħat, da ta' xmun. Grazie ta' xmun, grazie Ronaj. Grazie l-familja Borġ, grazie l-biftijaj, kolla għedina u Jina minna u jume oħra vera l-birthday, ma għana melek kara. Għamel wish. Grazzi kbira l-kulħad. 37 sena. Kemmedin. Nir-ingrazzja. Nir-ingrazzja l-lom u l-missiri dejjem. Ta' dak kollu li għamlu mija. Grazzi minn qalb. Li ġabu li fid-dinja. Ricetta li għamlu ma. Tidbuj. Għawret fej. Grazzi kbira l-kulħad. Naprezza mmenz. Xej, ġbun li blaklim dejjem dal-affarijiet, ma konċna fa' b'sar tiġdi. Grazzi, proset, xef, thank you ħafna. Grazzi l-kulħadd. Ħan nisimgħu issa song man tarding, thank you. Tajjeb is naqsmuh ta'. I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction, 'cause I try and I try and I try, oh, and I try. I can't get no, I can't get no when I'm
driving around the car, and I'm losing this and I'm making that, and I'm trying to make some girl who tells me, baby, better come back later next week, 'cause you see I'm on a losing streak. I can't get no, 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 no. Come on. I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction, because I try and I try and I try, babe, and I try. I can't get no, I can't get no. When I'm watching my TV and that man comes on and tell me and how white my shirts can be. Well, he can be a man 'cause he doesn't smoke cigarettes as me. I can't get no, I can't get no, I can't get no satisfaction, satisfaction, 'cause I can't get no satisfaction. Thank you. Vince, dawn l-azbesta ta' ti opportunita u koll il-negotiators biex jaħlu ma'kom, għal-dawk li jixtiqo jitlu ma'kom, imma kif, u xtamlu għazat, spiega l-inqafu? Għara, bħalissa, owners best trajn, għanna bżon ħafna nis, u fraħna l-bieb għax għanna bżon ħafna ktar negotiators. Sewa. Tajjeb, pero nafu koll li ħafna nis, għatma daħlu f'dan is-settur, dejjem jeddak nixtiqo nitlu, nafu li hemm flus tajbin, pero ħabba li on commission basis nibżgħu nitlu. Jaqtaw qalbu. Jaqtaw qalbu għax għandhom commitments, eċetera, eċetera. Tajjeb, aħna li nixtieq ngħid huwa rajin, aħna nofru commission stajbin. U barra commissions nofru allowance kull xar, kull aħħar tax-xar. Ġifieri bil-Malti irrelevanti wieħed bieħx jew ma bieħx fl-aħħar tax-xar qed jitħallas ukoll. Tajjeb bħal mhuwa ħaddim normali. Ġifieri hawnhekk din hija opportunità enormi. Illi minn dejjem qata qalbu biex jidħol f'das-settur illum għandu lilna li bis-saħħa ta' din l-inċentiva li qed nagħtu u mhix inċentiva hija temporanja biex nitkellem. Aħna n-negotiators tagħna rajin ilhom hekk dal-aħħar 16 sena. Tajjeb, però issa litteralment qed niftħu l-bibina għax għandna bżonn ħafna iktar nies u barra minn hekk qed nagħtu training ukoll, ġifieri minn ma jaf xejn, minn problema xejn ukoll. Tajjeb, nixtieq jikkuntattjawna. Nagħmlu interview u hekk wieħed naraw illi jista' jkun tajjeb għal dan ix-xogħol.